Il-ħadd wara nofsinhar, manifestazzjoni oħra favur il-ġustizzja u l-verità organizzata minn Occupy Justice u awturi fidel ta' żviluppi ġodda li qed joħorġu minn The Daphne Project, provi li huma ġodda minnhom infushom jew li jkomplu isaħħu oħrajn eżistenti. Żewġ attivisti ta' Occupy Justice tkellmu ma' Net News dwar ħtieġa li għal darb'oħra il-poplu Malti juri li hu kontra l-korruzzjoni u li jrid li min imexxih ikun nadif. Aħna qegħdin hawn biex niġġieldu kontra l-korruzzjoni. Dik hija l-unika ħaġa li tinteressana. Għana l-gvern jista' jkun min ikun, l-importanti li jkun gvern nadif, li mhux kuljum nisimgħu stejjer ġodda fuq korruzzjoni, fuq flus deħlin ma nafux x'qed jiġri, aħna nixtiequ li jkollna gvern li jirrappreżenta lili u lil kulħadd li jkun nadif. Mistoqsija dwar ir-reazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat li jrid iwieġeb għal The Daphne Project billi jimmobilizza l-masses, l-attivisti ta' Occupy Justice qalu li n-numri ma jagħmlux oġġett li hu ħażin tajjeb. Fakru li fost l-eħreġ dittaturi fl-istorja tad-dinja kellhom il-miljuni ta' segwaċi. Kien hemm ħafna dittaturi fl-istorja li kellhom miljuni warahom, ma jfissirx għax kellhom il-miljuni warahom, kellhom raġun. Il-folla ma tfissirx li għandek raġun. Ir-raġun, il-verità tfisser li għandek raġun. Il-manifestazzjoni tibda minn quddiem Pjazza Kastilja fl-4 ta' wara nofsinhar. Wara n-numru ta' kelliema se jindirizzaw l-attività fosthom il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa.